Sinjuri għawek tibdaw kol e, dik diklija l tal-program, sittiġrija u koll rizervat għal-zumet tal klassi gold ovjament, ovvjament kif tafu. Sista ovvjament edin jipparteċipaw f'dan l-assikura Championship din għal-ħit numru 5 biex bek ser naslu bejn għawek zmimel oħrajn sal-25 zimel li ser jikwalifikaw għas-semifinali minn numru 1 Docker 2 Dijon, 2 Eden Dekeni minn numru 3 Eagle Pass, 4 Cimarron, 5 Darling Gatu minn numru 6 Casino Durville, 7 Bisset minn numru 8 Debutant Command minn numru 10 Verso Dekren, 10 Connecticut minn numru 11 għanna lil Aline Jawek bidu ed edin naraw għemmek għal numru 4 ta' Noel Baldacchino, edin jħol kmant ta' din it-ġrija, għemmet ta' Cimarron, għaktar il-barra minn numru Darling li u kollu bidu tajjeb għemmek li għala ħemur l malna mal-lena barra tal-lider jattakka dik li il-lead ta' din il-teġrija biex bekk, għedin li finalment kun darling li juhul l-kman temmek minn dak li juwa ċimaron, naqtar il-barra minn daw. Kazino Durbil jibqa' jagħmel l-attak tiegħu hemmhekk tnejn fuq il-naħa barra wara jom wara dawn il-tlieta hemm id komand il li misjuq minn wieħed minn sidinu emmek Charles propju magro jgħat jitla tajjeb emmek raba Pozizjoni segwiti dawn minn dawk li emmek eden dukeni emmek li jinsab maqtuħ xifti tlura minn dan il-grup ta' oddim biex kifetin taraw finalment ikun darlingatu il żamm il-lid minn dak li il-zimel ċimaron un-bat jibqa fit-tijet pozizjoni emmek Rodnigan per mestagazin Durvil il-li jazel li jithol wara dar il-zimel ta' naħat issa javvanza bil-saxha emmek għanna ma mal naħta barra ta' dawn il-debutant komand, dan il-debutant għawek zvedis ta' sitt snin, l fil-tini pozizjoni għawek wara t-nejn fuq barra jgħati juqrop u koll dak li huwa il-zimel bil-numru wieħed emmek dogger du illum nillu misju minn ġezmar għafa meta Julian Farrugia il-ġerrej solitu tijaw jinsab bil-lider emmek darling għatu. Għara dawn un-bati tħol għigħu għemmek per Eagle Pass madwar il Pożizzjoni un bat għanna l-eden dekeni segwiti mill naħati għaw minn dak li huwa e propju il-Zimmer Connecticut ta' Michael Ellu li li waraħ il-sejjar emmek ja, battak f lil li l-Pol u bisset li li bdew juqorbu ma' dawn ta' uddim jgħat tila veloċi emmek ja, madwar il-ħames pozizjoni bisset din il-fazi tal tiġrija pero fuq uddim għat għanna dejjem li l-Darling u emmek segwiti minn dak li huwa il-Zimmer emmek debutant komand ma' naħda barra għaw ċimaron għandu bżon l-spazju emmek ja, biex jibda u koll li avvanza mill-pozizjoni ta' wara dar il-lider li l-okkupa minn għamil bidunet, traw li l-biset li jattakka erba fuq naħta barra f'din il-fazi jemmek madwar dak li juwa il zimer dokker du diġejon biex jek din li darlinga tu għedi profa jahra din il-fazi tal-tiġrija u għadarlinga tu għek għizom il-vantaċ ta' madwar tulun nofs minn Eagle Pass għedi jattakka ma l ta' ġewa darlinga għemmek minn Eagle Pass, darlinga minn Eagle Pass, ċimaron, l-kazino Durville bl-attak fl-axar ta' verso de ma naħdarrej li waslu kol għal dik il-ħames pozizjoni għawek sinjuri mela kif kifrajtu il-rebħa tmur ant il-leader Darling għatu li Julian Farrugia Araf i waslu sal-axar metri emmek fuq u d nofstu li l-vantax finalment fuq il-ġister minn dak li kien Eagle Pass umbat kena emmek li l-nowel bal per mezza ċimaron u Rodning fl ma kazino Durville